L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Lum nirringrazzjaw l-Alla ta' l-10 snin mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku propju llum. Nirringrazzjaw l-Alla ta' Papa Franġisku, nitolbu ħafna lih biex il-mulej ikompli jgħinu, jagħtih il-qawwa, jagħtih kull għajnuna li għandu bżonn fil-qadi tal-Ministeru tiegħu. Bi gratitudni f'qalbna lejn dak kollu li għamel tul dawn l-aħħar 10 snin għall-ġid tal-Knisja u għall-ġid tad-dinja kollha. Llum jaħbad ukoll it-tielet anniversarju mill-ewwel qudiesa li xxandret propju meta faqet il-pandemija. L-ewwel qudiesa li xxandret minn hawn mill-Kurja kien il-ġimgħa 13 ta' Marzu tal-2020. U għalhekk illum nirringrazzjaw l-Alla wkoll għal dawk kollha li għamluha possibbli biex din il-qudiesa tasal għand tant nies, dawk kollha li jaħdmu hawnhekk, anki min jipprovdi mużika wkoll, min jaqra, tant nies tul dawn it-3 snin. Nirringrazzjaw l-Alla anki tal-ġid kbir li sar, aħna dejjem inħeġġu il-kulħadd biex jieħu sehem min jista' jieħu sehem fil-qudiesa fil-Knisja. Imma nafu li hemm tant nies illi huma jew morda jew anzjani fil-isptarijiet, fil-ħoms, fid-djar tagħhom li ma jkunx possibbli għalihom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta li jsegwu din il-qudiesa u għalhekk għandna dan l-impenn biex inwasslu din iċ-ċelebrazzjoni propju lil min ma jkunx jista' mod ieħor isegwi ma din qudiesa tgħinu ħafna biex jersaq lejn Alla permezz tat-talb, permezz tal-kelma ta' Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Kun dejjem twajjeb mulej mal-Knisja tiegħek, żomma safja u wettaqa u billi mingħajrek ma tistax tibqa' sħiħa mexxija dejjem bil-grazzja tiegħek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, kien kbir quddiem Sidu u kif kien iġibu ħafna, għax bih il-mulej kien ta' rebħa lill-Aram. Iżda r-raġel qat li soldat qalbini kien lebrus.
ħarġu l-armin minn ġgajtiet tagħhom u mill-pajjiż ta' Iżrael ġiebu magħhom tfajla żagħżugħa li saret il-qaddejja ta' Mart Naaman. Darba qalet lil sitta, mhux li kien sidi jmur għand il-profeta li hemm f'Samarija għax kien ineħħilu l-lebra li għandu. Naaman daħal ikellem sidu qallu, dan u dan ma qalet iż-żagħżugħa li ġibna mill-pajjiż ta' Iżrael. U s-Sultan ta' Aram qallu aqbad u mur. Issa nibgħat ittra lis-Sultan ta' Iżrael. U mar u ħa miegħu 10 talenti tal-fidda, 6,000 xekel tad-deb u 10 tibdiliet ħwejjeġ. U lis-Sultan ta' Iżrael wasallu ittra li kienet tgħid hekk. Kif tasallek din l-ittra, ara, inkun bagħtlek il-qaddej tiegħi Naaman biex neħħilu l-lebra li għandu. Malli qara l-ittra, is-Sultan ta' Iżrael ċarrat il-biesu u qal, mela jien xi Alla nagħti l-mewt u nagħti l-ħajja biex dan bagħt li bniedem ħanneħħilu l-lebra minn fuqu? Mela kunu wafu u waraw li dan tassew qiegħed ifittex li jaqbad miegħi. Issa ġara li Eliżew, il-bniedem ta' Alla, sama li s-Sultan ta' Iżrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu u għalhekk bagħt jgħidlu dan. Għaliex ċarrat ħwejġek minn fuqek? Ħajjiġi għandi u kun jaf li hemm profeta f'Iżrael? U mar Naaman biż-żwiemel u l-karrijiet tiegħu u waqaf quddiem il-bieb tad-dar ta' Eliżew. U Eliżew bagħtlu messaġġier jgħidlu, mur inħasel 7 darbiet fil-Ġordan u ġismek jerġa' jindaflek. Naaman iżda saħan u telaq. Ara qal, jien qed bejni u bejn ruħi li jkun se jaqbad u joħroġ jaqaf qudiemi u jsejjaħ isem il-mulej Alla tiegħu u xejn jridu fuq il-ġrieħi u neħħili l-lebra. Jaw Abana u Farfar ix-xmajjar ta' Damasku mhumiex aħjar mill-miet kollha ta' Iżrael? U ma nistax ninħasel fihom u nindaf u dar u telaq b'saħħna. Imma l-qaddejja tiegħu resqu kelmuh u qalulu, Missier, li kieku l-profeta qallek xi ħaġa kbira, ma kontx tagħmilha? Mela kemm iżjed meta qallek inħasel u tindaf? Niżel fil-Ġordan u għodos 7 darbiet bħalma qallu Eliżew, il-bniedem ta' Alla, u ġismu reġa' nsallu qisu ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U raġa' lura għand il-bniedem ta' Alla u kull ma kellu miegħu. Daħal waqaf qudiemu qallu, ara, issa naf iva li m'hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha li f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien u ruħi għaċċana għal Alla. Flimkien, ruħi għaċċana għal Alla. Bħalma għażiela tixxenna għax-nijat tal-ilma, hekk tixxenna ruħi għalik o Alla. Flimkien, ruħi għaċċana għal Alla. Ruħi għaċċana għal Alla. Għal Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċ Alla. Flimkien, ruħi għaċċana għal Alla. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni u wasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-rejjex tiegħek. Flimkien, ruħi għaċċana għal Alla. U nidħol ħdejn l-altar ta' Alla, ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi u nrodlok ħajr biċ-ċetra o Alla, Alla tiegħi. Flimkien, ruħi għaċċana għal Alla. Jien li l-mulej nistenna ruħi f'kelmtu tittama għax għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej.
Dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret, daħal fis-sinagoga u qal lill-ġemgħa tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqgħet 3 snin u 6 xhur magħluq u aġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija imma ant waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebbrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd intela' bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq għall-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kulħadd intela' bil-korla. Dan huwa li naqraw fl-Evanġelu skont San Luqa fuq dawn in-nies li fis-sinagoga kienu qegħdin jisimgħu l-Ġesu. U jitkellem u dawn in-nies jirrabjaw. Ma kienx biss però li rrabjaw jew forsi qalu xi kelma ta' rabja, imma dawn saru vjolenti. Għax il-Ġesu ħarġuh, ħaduh fuq xifer tardum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt u rridu jixtuh minn fuq għall-isfel. Ma rnexxilhomx dakinhar ma hekk xtaqu li jeliminawh. Għaliex din ir-rabja kollha? Mistoqsija li hija kbar il għaliex ftit versi qabel dan l-istess Vanġelu dwar dawn in-nies li kienu qed jisimgħu l-Ġesu, l-Evanġelista jgħid li kienu qegħdin jisimgħuh meta kienet jitkellem fil-bidu fis-sinagoga, laqgħu kliemu u baqgħu mistaġba bil-kliem kollu ħlowa li kien ħiex minn fommu. Mela filli jilqgħuh u jistaġbu. U f'daqqa waħda issa taqbżilhom u jirrabjaw u jridu joqtluh, jridu jeliminawh. X'ġara? Nindunaw għaliex meta naraw il-kliem ta' Ġesu illi hawnhekk fil-bidu tal-ministeru tiegħu qed jgħid xi ħaġa tant importanti għall-ħidma tiegħu kollha. Għax qed jgħidilhom li Alla u Alla ta' kulħadd. Mhux Alla ta' xi razza, jew ta' xi nazzjon, jew ta' xi nies jew grupp partikolari, imma Alla u Alla ta' kulħadd. U dan hu li jrid iwassal Ġesu u dan hu illi tom ġewwa. Ġesu rrid jgħid din il-verità hekk importanti u nafu li bħalma jgħidu t-Taljani u aħna ngħiduha bħalhom bil-Malti, kultant il-verità toffendi. U għalhekk din ir-reazzjoni kbira tagħhom. Ma Ġesu jgħidilhom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. U qed jgħid xi ħaġa li diġà fl-Evanġelju skont San Ġwan insibuha fil-bidunet fil-prologu meta jitkellem fuq li bent Alla sar bniedem u jgħid ġie f'daru u nisu ma laqgħux. U nafu li din il-ġraja tal-lum diġà qisha tħabbar dak li kellu jseħħ mbagħad fl-aħħar tal-ħidma tiegħu ta' Ġesu meta huma salbuh u qatluh niesu stess. Hawnhekk ma rnexxilhomx imma snin wara, ftit snin wara,
Ek spiċċa Ġesu. Spiċċa msallab u maqtul għax fittex li għamel ir-rieda ta' Alla. U dan jolqotna ħafna Ġesu li u qatt ma fittex bil-kliem li jinogħġob. Imma fittex li jgħid dak li hu veru, dak li jrid minnu Alla. U għalhekk għadda minn xi għadda. Salina dan huwa messaġġ importanti ħafna għal ħajja tagħna. Aħna rafna li Ġesu bħala s-Salvatur tagħna ta' kull wieħed u waħda minna, Ġesu jħeġġiġna biex aħna nimxu warajh. Anki jekk il-kurrent ma jwassalx lejh, ma jħux lejh. Biex aħna narfu nimxu warajh, illa li ġu it-triq, il-verità u l-ħajja. U meta nimxu warajh nafu li mixjin fi triq tajba, anki jekk kultant ikonna mbagħtu bħalma bata u. Jew nitolbu llum il-mulej, nitolbuh biex ikompli dejjem jispirana fil-ħajja tagħna, jgħinna biex nimxu warajh, ħalli bħalu infittxu li nagħmlu r-rieda ta' Alla, anki jekk hu proprju ġie msallab għax fittex li jagħmel ir-rieda ta' Alla. Aduraw o Ġesu mberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina. Kum mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk illum għall-Papa Franġisku fl-10 anniversarju mill-elezzjoni tiegħu bħala Papa. Nirringrazzjawk mulej, nitolbuk bi gratitudni kbira għal dak kollu li għamiltu nell-aħħar 10 snin u nitolbuk ħafna għal bżonnijiet tiegħu biex inti tagħtih l-għajnuna u l-qawwa ħajkompli jaqdi l-missjoni tiegħu b'tant imħabba u dedikazzjoni kbira. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, kif ukoll għal dawk li qegħdin jagħtuhom l-għajnuna fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Llum nirringrazzjaw l-Alla ta' dawn it-3 snin illum trasmissjoni tal-Qudiesa minn hawnhekk mill-Kurja. Ningrazzjaw ta' tant ġid illi sar u ta' tant nies ukoll li taw il-kontribut tagħhom. Nitolbu llum biex din il-Qudiesa tkun dejjem ta' ispirazzjoni, ta' għajnuna għal ħafna biex tgħinhom ħalli jitolbu u anki ħalli jitkunu dejjem aktar mitla tal-kelma ta' Alla u tal-Eukaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk ħalli aħna nkunu dejjem strumenti tal-paċi tiegħek filwaqt li niftakru f'tant postijiet ukoll qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza u l-mibeda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja dejjem, speċjalment dawn l-aħħarjien biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex din l-offerta li qed innagħmlulek bħala qaddejja tiegħek int tbiddililna fis-sakrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll Nerfgħu qlubna l fuq. nerfgħuhom lejn il-mulej Nidżu ħajl il-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien li roddu lek ħajr int as-saħħa ta' wliedek u t-tiġdid u s-safa ta' ruħhom. Għażiltinhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jindew bil-ġit li jgħaddi hekk li jsiet jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex mirrajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għal-bledmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jinto salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanġi tas-salvazzjoni roddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton Mie għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostlu qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jum nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lenu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem.
Muri Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu it-qarbina li għamilna bis-sagrament tiegħek Mulej tnaddafna f'ruħna taqadna bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nistednukom tinaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu.
Noffru dan ir-Rożarju llum mal-Papa Franġisku fl-10 anniversarju mill-elezzjoni tiegħu. Ringrazzjament l-Alla kif ukoll b'talba għal bżonnijiet tiegħu ħalli mulejja tiħlajnuna u l-qawwa li għandu bżonn anki għal qaddi tal-missjoni tiegħu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. Iddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimli għal-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarissa minna tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarissa minnar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missina inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobieta ħarisna minna tal-infern. Kull ġenerebeħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dubiet ħarista minna tal-infern. Kull ġenera kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħluwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna itturufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan attrufnament Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U daħannix fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' def. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob
Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġinu Marija. Li Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu lill-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluglu li jistaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu,